Qabel ma nibdew l-offerti, din is-sena kwart tal-offerta li se ningħata se tmur għall-Isptar Malti fil-Ghana. Il-kwart ta' karità din is-sena ħajmur għall-Isptar Malti fil-Ghana biex tkunu taf. Mela. Nibdew? ġen. 500. 2500. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 500. 10. 500. 11. 500. 12. 500. 13. 200. 14. Huda.